Il-festi tal-Milied bla dubju li sbaħ żmien tas-sena u biżgur nidħlu fl-atmosfera kull wieħed waħda minna inbidlu r-ritmu li konna għall-kumplament tas-sena u nagħmlu drawwiet u attivitajiet li huma sinonimi ma' dan iż-żmien. Dan huwa żmien li nżejnu d-dar, iż-żmien li naqilgħu nagħtu r-rigali, iż-żmien li nieklu ikel tajjeb u żmien li nżażnu ħwejjeġ ġodda. Però qatt ħsibtu li dawn l-attivitajiet u drawwiet li tant nieħdu gost nagħmlu kollha qed ikollhom impatt negattiv fuq l-ambjent? Żmien il-Milied jaf ikun iż-żmien fejn kull wieħed waħda minna jipproduċi ammont rekord ta' skart b'konsegwenzi koroħ għal mijiet ta' snin. Iva, smajt tajjeb, mijiet ta' snin. Għax eżempju l-plastik li ma niddisponux minnu kif suppost, idum aktar minn 400 sena biex jiddekomponi, biex jispiċċa minn fuq wiċċ id-dinja. Iġifieri, l-iskart li se tipproduċi int u ma niddisponux minnu kif suppost, ser idum fuq wiċċ id-dinja sa minn tal-inqas sas-sena 2420. Biex ma nagħmlux dan l-iżball, għalik għandi ftit pariri x'issegwi dawn il-festi. Biex tgeżwer ir-rigali, qatt tuża plastik jew materjal sintetiku ieħor, dejjem għażel li tuża materjali li jistgħu jiġu riċiklati, jew għażel li tkun kreattiv u uża materjali organiċi jew riċiklati. Għall-ikletu l-ħelu li ser tipprepara għażel li tixtri ingredjenti mhux ippakkeġġati fil-plastik. Għall-laħam ġobnijiet u priżet għażel li tixtri l-frisk u itlob karta strazza għax-xirja tiegħek. Għall-ħaxix ħumijak boros ta' drab li jistgħu jerġgħu jintużaw. Tużax pożati u tazzi tal-plastik li jintuża darba biss. Evita kosta kollox l-istross tal-plastik. Illum alternattivi hawn ħafna. Għal-fdalijiet tal-ikel tużax foil u cling film, dawn ma jagħmlu ħsara lill-ambjent. Erfa' l-fdalijiet tal-ikel f'kontenituri li jżommu l-ikel frisk fit-tul u li jistgħu jerġgħu jintużaw. Għat-tiżjin tal-Milied, għażel bil-aqal, għażel il-kwalità u mhux il-kwantità. Għażel tiżjin li tista' teqpa' tużah sena wara sena. Evita tiżjin li jaħdem bil-batteries u għażel materjali tradizzjonali u mhux plastik u materjali sintetiċi oħra. Dan il-Milied qiegħ jinawguraw Milied ħieni lill-ambjent. Kun parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema.